Wara li s-semmija ta' NetFM stess ċemplu bir-rawa fħalqhom minħabba l-irwol ġdid ta' Charles Bonello bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u li hu ta' żmien Gonzi-PN, illum f'intervista pubblikata mill-Gazzetta Times, Bonello ammetta li l-PN jinsab maqsum. Din il-qasma irriflessa fit-tweġibiet li qal mal-ġurnalist tat-Times meta saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu 90% ċans li jerbaħ l-elezzjoni ġenerali jekk jinaqqad. Qal li jekk ma jibqax mifrut, il-Partit Nazzjonalista jċaqlaq il-muntanji eku ta' dak li kien qal Bernard Grech. Dik il-politika li tqanqal il-muntanji! Is-sibt fuq ir-radju tal-Knisja enfasizza li jrid jafas fuq id-dixxiplina u li n-nies iridu jisimgħu minnu għax hu jaf aħjar. Kulħadd għandu kontribuzzjati. Nista' nkun iktar minn hekk, però fejn hemm bżonn. Mhux fejn tiddeċidi inti. Tajjeb, għax aħna nafu, issa, either you follow the rules, ħejn kella, xtima aħna allura aħna. Meta mistoqsi fuq il-qagħda finanzjarja u d-dejn esaġerat tal-partit fl-oppożizzjoni, Bonello risponda li dik il-mistoqsija għalissa ma tistax tiġi mwieġba. Fl-istess waqt, meta mistoqsi fuq meta l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jippubblika l-kontijiet tiegħu u reġa' dar għall-istess retorika u wieġeb li qed jaħdmu fuqha. Bonello qal ukoll li se jibqa' jaħdem għall-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi bħala segretarju privat, waqt li jkun segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.